Il-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum is-7 ta' Ġunju nkella aħna l-Maltin nafuh bit-Taljan is-7 Ġunju niftakru f'pajjiżna nitolbu ħafna l-paċi soċjali u nitolbu wkoll li aħna nikbru fis-sens tal-ġid komuni li dak li nagħmlu fis-soċjetà ma nagħmluhx għall-interessi personali u privati tagħna, naħsbu f'kulħadd u hekk waqt li qed naħsbu f'kulħadd naħsbu wkoll fina nfusna. Nitolbu għal din il-grazzja kbira li nifhmu li meta taħseb f'kulħadd qed taħseb fik innifsek ukoll. Jekk taħseb fik innifsek, nitilfu kollox. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba ma segwejniex id-doveri tagħna għal pajjiżna. Forsi ma ħallasniex it-taxxa. Jew sraqna l-proprjetà tal-gvern. Jew nkella ma ħdimniex għall-għaqda fost pajjiżna. Bil-hate speech, bil-vjolenza għal xulxin. Nitolbu maħfra tad-dnubiet kollha li aħna il-Maltin u Ewċin għamilna kontra xulxin. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Mqazza Marija dejjem Verġni l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-għaġeb, nitolbu li tjiba tiegħek għal art welidna għal Malta biex ikollna mexxejja bil-għaqal u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li jwettqu kollox fil-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħangawdu dejjem ir-risq it-tajjeb bis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Elija mar jinħeba ħdejn il-wied. Imma wara ftit ta' żmien il-wied nixef għax ma kinitx għamlet xita fil-pajjiż. Il-mulej kellem lil Elija u qallu: Qum u mur Sarefta ta' Sidon u qotem. Jien ikkmandajt lil waħda armla minn hemm biex titimek. Qam u erħiela lejn Sarefta. Kif wasal ħdejn bieb il-belt kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: Jekk jogħġbok ġibli f'bieqja bela ilma x'nixrob. Iju sejra Elija reġa' sejħilha u qalilha: Ġibli wkoll jekk jogħġbok kisra ħobs f'idek. Hija wieġbet: Daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek ma għandi xejn maħbuż. Qabda tqiq f'ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Ara, qiegħda niġbor biċċtejn ħatab. Issa nħejji xi ħaġa lija u għall-ibni, u mbagħad nikluha u mmutu. Elija wieġeb: La tibżax, mur u għamel kif qedtli. Imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli. Imbagħad għamel għalik u għall-ibnek, għax din il-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael, il-ġarra ta' tqiq ma tintemm qatt u l-kus taż-żejt ma jitbattalx
sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien i u u dara kollha. U l-ġarra ta' tqiq ma ntemmitx u l-kus ta' żejt ma tbattalx kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Weġibni meta nsejjaħlek Alla tal-ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq. Ħenna lija wisma talbi. Intom bnedmin kemm seddumu twebsu qalbkom għax tħobbu l-fruwa u tfittxu l-gideb. Flimkien ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Kunu għafu li l-mulej wera tiba kbira miegħi. Jismani l-mulej meta nsejjaħlu, tredu bil-biża u la tidimbux. Aħsbu f'qalbkom bil-lej u isktu. Flimkien ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ħafna jgħidu min jurina r-risq. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Int nissilt lena f'qalbi aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Flimkien ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba, anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara, u hekk idawwa lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi l-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnattfu minn dnubitna. Ħafna drabi nistaqsu għaliex Ġesu juża iġbijat tal-melħ u tad-dawl biex jgħidilna min aħna. Donnu irid jispjegalna li fil-ħajja tagħna irridu nħarsu lejn dawn iġbijat. Il-melħ huwa dak li jagħti t-toma. Għala nitolbu li aħna bix-xhieda tagħna b'ħajjitna, bi kliemna, b'imġibitna, inħallu toma tajba. Kultant aħna nfakru xi ħadd li ħallina u fi kliemna nirrealizzaw dil-persuna kemm ħalliet toma tajba. Jalla jkollna din il-grazzja, il-kol kemm aħna, li inħallu toma tajba. Allura di tfisser ukoll ir-responsabilità li għandna li nieħdu ħsieb ta' dak li rċivejna mingħand missirijietna u nistaqsu lilna nfusna din il-mistoqsija kontinwa. Aħna l-Malta u il-Lawdex, kif se nħalluhom? Verament se nħalluhom aħjar milli sibnihom isbaħ? L-ambjent li rċivejna mingħand Alla u li ħadu ħsiebna sibu missirijietna, x'qegħdin nagħmlu biex inħarsuh? Kulħadd jirrispondi din mistoqsija fil-kuxjenza tiegħu, imma fil-verità. Il-melħ ukoll kien jintuża iżjed millum forsi fi żmien Ġesu biex il-laħam u anke ikel ma jitħassarx.
Allura l-melħ sar simbolu ta' dak kollu li jgħinek kontra l-korruzzjoni, kontra t-taħsir. F'din il-ġurnata nazzjonali li ta' minni tolbu li aħna il-melħ tagħna ma jaqtax, għax meta jaqta l-melħ, allura il-laħam u dak kollu li aħna nafdaw biex ikun preservat jikkorrompi ruħu. Is-soċjetà jekk aħna nisirqu l-xulxin ma nobdix il-liġijiet, inxaħmu lill-uffiċjali pubbliċi biex jaqduna jew jawġu liġi għall-interessi tagħna, inkunu qegħdin bħalma jagħmlu ċertu nsetti. Minn għalik għandek banketta toqgħod fuq aw ta' abik għax minn ġewwa kollha susa. Il-korruzzjoni hija s-susa tal-pajjiż. Kollox sabiħ minn barra u mawwar minn ġewwa. Missieri kien jastrudaxxa li jaħfillu u kien jgħidli speċjalment il-fagu, u attent meta jkollok biċċa mara tal-fagu. Darba minnhom xi ħadd ġablu banketta ta' pjanu tal-fagu sabiħa kienet minn barra kif tpoġġi fuqha ta' abik għax minn ġewwa kollha susa. Il-korruzzjoni l-istess. Intom id-dawl tad-dinja. Ħafna drabi aħna naħbu, nibżgħu mid-dawl. Is-soċjetà tagħna għandna bżonn li kollox ikun fid-dawl. Fejn hemm il-ħabi, fejn hemm kollox minn taħt, m'hemmx id-dawl tal-ġustizzja. Dawn iż-żewġ tixbijat tal-melħ u d-dawl huma importanti għal pajjiżna. Jekk nisimgħu dak li qalinna l-Papa fis-sala tal-Gran Kunsill, fil-Palazz tal-Gran Mastri, quddiem l-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna u semma lil Malta bħala eżempju ta' dawl. Ma dawl jekk naħbu l-intriċċi li nagħmlu u t-taħwit li nagħmlu, id-dawl huwa li bniedem li għandu ir-responsabilità jirrispondi anke quddiem il-Parlament. Da x'jiġifieri jsejjaħlek kumitat tal-Parlament u tgħaddih iż-żmien lill-kumitat tal-Parlament u lill-poplu ma tirrispondix mistoqsija. Iġib 100,000 skuża. Dak mhux id-dawl li jrid Ġesu Kristu għal pajjiżna. Aħna llum infakru l-vittmi ta' 7 Ġunju, daw kienu nies innoċenti, uħud minnhom kienu hemm il-belt kombinazzjoni meta tisma' u taqra l-istorja ta' ħafna nies minn dawn il-vittmi qalbek tinasar. Imma fl-istess ħin kien hemm ukoll ambjent ta' tixwix. Għadu magħna l-ambjent ta' tixwix. Aħna llum irridu nfakru wkoll traġedja kbira. Meta l-vjolenza soċjali tkun frott ukoll ta' tixwix. Irridu nifhmu xi tfisser is-7 Ġunju. Kien kuntest ukoll fejn il-Maltin wara l-ewwel gwerra dinjija kien hawn il-ġuħ, kien hawn l-aks, għaliex Malta kienet iżjed strument tal-gwerra mill-istrument tal-paċi, għalha fil-paċi konna mbagħtu. U l-Maltin ridu jibdew ikollhom naqra sej fid-destin tagħhom. Issa rajna fidejna. Ma għandha l-ebda skuża, ma nistgħux inwaħħlu iżjed fil-kuruna u r-re u r-reġina. Inwaħħlu fina nfusna. X'qegħdin nagħmlu bil-poter li ksibna. Ejjew nitolbu ħafna l-Malta, niftakru fit-talba li aħna insejħu l-innu Malti u nitolbu l-mulej biex jiftakar li dawwalna bloħla dawl. Id-dawl iżjed ħelu, id-dawl tal-fidi f'Ġesu. U jagħmel minna dawl għal-ġnus. Nitolbu l-mulej biex iħares fina l-melħ li jagħti toma tajba lil ħajjitna, lil patrimonju li se nħallu lil tawarajna, lis-soċjetà tagħna. U li preservana mi kull tip ta' taħsir, ta' korruzzjoni, ta' ngannu, ta' erq.
Nitolbu wkoll għaż-żgħażagħ tagħna biex il-mulej jipproteġihom mill-vizzju tad-droga, mill-prostituzzjoni, minn dak kollu li jnessihom id-dinjità tagħhom u jagħmilhom strument li jużam ħaddieħor għall-interessi tiegħu. Illum nitolbu ħafna l-politiċi tagħna ta' kull kulur, ta' kull daqs u ta' kull sura biex il-mulej jagħtihom id-dawl jaqdu d-dover tagħhom lejn is-soċjetà skont il-verità u l-ġustizzja. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Ejjew nafdaw il-pajjiżna fidejn l-Apostlu Missierna San Pawl u fidejn Sittna Marija, patruna ta' Malta. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Mistier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek int tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u jġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Xieraq tassew li rrodulek ħajr tajjeb u sewwa li nsebħuk missier qaddis għax int waħdek Alla ħaj u veru qabel kull żmien u tibqa' dejjem u tagħmmar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja għamilt il-ħlejjaq tiegħek biex timlihom kull barka u tenni lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu tajja bla għadd ta' anġli li lejnu nar jaqduk, jitaxqu bis-seb tiegħek u bla qiegħda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien ma' ħlejjaq kollha tal-art li bleħinna jfaħruk, nistqarru nfaħru ismek u ntennulek l-innu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Infaħruk missier qaddis għall-kobor tiegħek għall-erf u l-imħabba li bihom int għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem xbija tiegħek, fdejtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba ħalli jaqdi lilek waħdek ħalliq tiegħu u jsaltan fuq ħlejjaq kollha. U meta ma qaċa rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk tħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawwimthom jistennew is-salvazzjoni. U int missier qaddis hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispiritu Santu, twilet minn Marija Verġni, għadda ħajtu fostna u kien ħalna f'kollox minn barra fid-dnub.
huwa wassal il-bxarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ħsieb ta' mħabtek tali l-nifsu għal-mewt u bil-qalmin tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li mietu l-xox talina minn għandek missier fuq dawk li jemnu bagħad bħala l-aqwa don l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti il-milja tal-qdusija. Nitolbuk għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li uħallilna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek missier qaddis u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħal-ħobs, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll ħal-kalċi bl-imbit ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna, niftakru fil-mewt ta' Kristu u fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluh fil-lemin tiegħek. U aħna nistennew jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa għas-salvazzjoni tad-dinja. Ħares mulejn lejn id-vittma li inti nnifsek ħejjej tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li dawk kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispirtu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mulej f'dawk kollha li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, li qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, l-is of Joseph li qed jgħinni, l-is of Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja. Il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-sliem ta' Kristu u fil-mejtin kollha li int waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-kollu li jidek missier ħanina tina li mal-veġdi mqazzom malla Marija mal-Apostli, l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin tiegħek. Inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn mal-ħlejjaq kollha meħlusa mit-taħsir ta' dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek,
Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħib nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagrament imqaddis tiegħek mulej li biħaħna tqarbinna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li uġib ta' bil-ħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek u f'pajjiżna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom.
Nofru dan ir-rużarju għal bżonnijiet ta' art twelidna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu nkoronaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbe bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna nikbu nolfqu f'dan għall-wiet ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Tlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoqqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa u għall-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Ħenna itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minnaħ l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħrusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jitħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mie Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni uomu, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.